Fil-bidu ta' din il-ġimgħa kien imbassar li fitmiem il-ġimgħa li ġej se jkollna l-maltemp. Madankollu, issemm aħbarijiet pożittivi li t-temp se jkun wieħed tajjeb, speċjalment is-sibt fl-għaxija, meta se jsiru ċ-ċelebrazzjonijiet ta' Valletta 2018 Belt Ewropea tal-Kultura. Is-sit tal-bassara tat-temp indipendenti firstmalta.com qed jgħid li l-aħħar indikazzjonijiet qed juru li l-ħesħa li kellha tasal sa fuqna mhux se tilħaqna. Hekk ifisħana li toriġina mill-Afrika se tibqa' taħkem fuq iċ-ċentru tal-Mediterran u mhux se tippermetti li l-kesħa tasal sa fuq il-gżejjer Maltin kif oriġinarjament kien maħsub għal tmiem il-ġimgħa. Jidher li rrieħ se jilħaqna xorta waħda hekk kif sistema ta' pressjoni baxxa li tinsab fuq il-Greċja se tikkontrasta ma' sistema ta' pressjoni għolja li tinsab lejn il-Punentana. Dan se jwassal biex il-ħadd fil-għodu ir-rieħ Punent Maestru se jilħaqna b'qawwa ta' forza 7 li f'xi ħin mal-ġurnata imiss il-forza 8 u jibda jikkalma mal-lejla. Ir-rieħ kien tawġieħ ta' ras għall-organizzaturi ta' ċelebrazzjonijiet fil-Belt, anke għax din il-ġimgħa kawża tar-rieħ qawwi inqalbu xi tinet li kienu armati għaċ-ċelebrazzjonijiet. Jidher li x-xita mhux se tkun qed tilħaqna s-sibt fil-għaxija u l-gżejjer Maltin se jintlaħqu biss minn ftit xita rxix il-ħadd matul il-ġurnata.